B'daqqa ta' pinna kien iffirmat ftehim ta' sħubija li se jipprovdi 47,000 euro mid-Diviżjoni tal-Gvern lokali lill-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli lokali. Dan biex l-Assoċjazzjoni tkompli tħareġ lill-membri eletti flimkien mal-ħaddiema tal-Kunsilli lokali dwar materji ta' governanza tajba, trasparenza u responsabilità. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera qal li din l-inizjattiva se tikkumplimenta waħda mill-10 pilastri tar-riforma politika tal-gvernijiet lokali. L-iskop ta' dawn il-flus huma sabiex nagħmlu u noffru tagħlim u esperjenza akademika lill-membri eletti fi ħdan il-Kunsilli lokali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega li dan il-ftehim se jibbenifika minn Norwegian Grants u tenna li t-taħriġ li se jingħata grazzi għal dawn il-fondi se jsaħħaħ il-ħiliet amministrattivi u maniġerjali tal-Gvern lokali. Dan huwa ftehim importanti illi se jagħti aktar taħriġ fil-qasam tal-Kunsilli lokali, taħriġ li jwassal għal governanza ħjar u aktar effiċjenza u fuq kollox servizz aqwa liċ-ċittadini. Dan it-taħriġ jimmira li jkun ta' benefiċċju mhux biss għall-Kunsilli lokali, iżda n-nies tal-lokal ukoll.